Il-ġimgħa ta' 23 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 6, versi minn 39 sa 42. Ġesu għalilhom parabola. Jista' għama imexxi għama ieħor? Mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra? Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħal l-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna fajn huk u ma tarax it-trafu li għandek fajnejk int. Kif tista' tgħidlu lil huk, ħi, ejja nneħħilek it-tibna li għandek fajnejk, meta m'intix tara it-trafu li għandek fajnejk int? Jew ieħor, neħħi l-ewwel it-trafu minn għajnejk int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn huk. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kif jista' wieħed jgħin lill-oħrajn jirbħu fuq il-ħtijiet tagħhom fil-waqt li huwa stess u għama bl-istess ħtijietu? Id-dixxiplu u dak li jisma' il-vuċi tal-imgħallem u li jirbaħ fuq dnubietu permezz tal-għajnuna indispensabbli tat-tabib divin. Jekk għandna nkunu gwida u għalliema għall-oħrajn, għandu jkollna viżjoni ċara ta' fejn aħna stess sejrin u mappa li turina t-triq u d-direzzjoni. Jekk id-destinazzjoni tagħna hija l-ġenna, allura hemm biss triq waħda u din it-triq hija s-salib ta' Ġesu. Permezz ta' dak li patta għalina Ġesu bis-salib tiegħu, aħna nistgħu nirċievu l-maħfra għal dnubietna minn għandu permezz tas-saċerdot fil-qrar. Bi qrara tajba, il-midneb isir sħiħ. Id-dlam u l-korruzzjoni jagħtu wisa għad-dawl u l-verità. Il-mewt hi mirbuħa u l-ħajja imġedda. Fil-qrar, Ġesu permezz tas-saċerdot jeħlisna mill-kundanna u mill-ħtija u jurina t-triq il-perfetta tal-imħabba. Ġesu jgħidilna wkoll biex ma niġġudikawx. Alla biss għandu s-seta li jiġġudika u dejjem jagħtina ċans li nindmu qabel ma jkollu jiġġudikana fl-aħħar jum. Fir-realtà, il-ġudizzju tagħna tal-oħrajn huwa ħafna drabi żbaljat għaliex ma nistgħux naraw fil-ġewwieni tal-persuna, jew m'għandniex il-fatti kollha, jew għaliex niġu mkaxkra mill-istint u r-reazzjonijiet bla bażi raġonevoli tan-nies. Huwa faċli ssib il-ħtija fl-oħrajn milli fik innifsek? Ġesu ipoġġilna prinċipju qaddis li għandna nfasslu ħajjitna fuqu, li huwa dak li int tagħti lill-oħrajn u l-mod kif inti titrattom jerġa' jirritorna għandek. Bl-istess mod kif titratta tiġi ittrattat. U inti tħares lejn it-tibna fl-oħrajn u tinsa it-travu tiegħek? Itlob lill-Alla biex jimla qalbek bl-istess imħabba u ħniena li bija jħobb u biex f'imħabbtek għall-oħrajn int tagħti spazju għall karità u l-modrija lejn il-proxmu tiegħek kollu. Missier, għatina l-umiltà li nirrealizzaw l-injoranza tagħna
nammettu ħtijietna, narfu li aħna fil-bżonn, inkunu miftuħa għal parir u naċċettaw twissija. Aziza Marija, Om tagħna tas-sema, għallimna narfu li jekk se niġġudikaw lill-oħrajn mhux se jkollna ċans li nfaħruhom aktar milli nikkritikawhom, mhux se jkollna ċans li nifhmuhom aktar milli niskuraġġuhom, u mhux se jkollna ċans li nibnu aktar milli inħottu. Għenna Marija, ħalli aħna nħobbu lil kulħadd bl-istess mod kif int u ibnek tħobbu u tittrattaw lilna mid-imbin. Amen.